L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. ħajjiddi wiċċek. Id-dawl tiegħek wasal. Jiddi fuqek sebħ il-mulej. Ara dlamijiet jiksu l-art u sħab iswed il-popli. Iżda fuqek jiddi l-mulej u s-sebħ tiegħu ifittx fuqek. Il-ġnus qatt jimxu fid-dawl tiegħek u slaten fid-dija tas-sebħ tiegħek. Olli u dawwar għajnejk madwarek u wara il-koll miġbura ġejjin għandek. Uliedek ġejjin mill-bogħod u bnietek iġorruhom fuq id-dirgħajn. Imbagħad tħares u wiċċek jiddi u tħabbat u timtela qalbek għax fuqek taqa' l-kottra tal-ġid tal-ibħra u l-għana tal-ġnus jiġi għandek. Imrieħel ta' ġimla qatt jattuk li ġimla żgħar ta' Midjan u Effa. Il-koll minn seba jiġu mobbijin bid-deb u l-inċens u jxandru t-tifħir tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Tħaddar fihom l-ġustizzja u slim kottran sa ma jintemm il-qamar. Isaltan minn baħar sa baħar u mixmara sa truf l-art. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Islaten ta' Tarsis u tal-Gżejjer jagħtuh ir-regali. Islaten ta' Seba u ta' Saba għotjiet iġibulu. Iqimuh islaten kollha, il-ġnus kollha lilu jaqdu. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. Għax hu jeħles lill-fqir li jsejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenn għad-dajjef u għall-fqajjar. Il-ħajja tal-fqajrin isalva. Il-ġnus kollha tal-art jagħtuk qima mulej. It-tieni qari. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostol l-Efesin. Ħuti, intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni l-misteru. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lill-bnedmin bħalma issa ġie rrivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-ispirtu. Jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sem mill-istess weda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta twieled Ġesu f'Betlehem tal-Ludija, fi żmien is-Sultan Erodi, xi maġi mill-Lvant ġew Ġerusalemm jistaqsu fejn hu dak li twieled is-Sultan tal-Lut. Għax rajna l-kewba tiegħu tiela u ġejna nqimuh. Is-Sultan Erodi sema bihom u tħawwat u Ġerusalem kollha miegħu. Ġabar flimkien il-qassisen il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu u rid jaf minn għandhom fejn kellu jitwieled il-Messija. Huma qalulu f'Betlehem tal-Ludija għax hekk inkiteb mill-profeta u int Bethlehem art ta' Ġuda, le,
M'intix li żar fost il-bliet il-kbar ta' Ġuda, għax minnek joħroġ mexxej li jara l-poplu tiegħi Iżrael. Erodi mbagħad sejjaħ lill-maġi bil-moħbi u tkixxef bir-reqqa kollha minn għandhom iż-żmien li fih deritilhom il-kewba. Bagħthom Betlehem u qalilhom: morru, staqsu sewwa t-tifel u meta ssibuh ejjew għejduli ħalli jien ukoll niġi nqimu. Dawk wara li semgħu lis-sultan telqu. U ara, il-kewba li kienu raw tiela bdiet mixja qudiemhom sakemm waslet u waqfet fuq il-post fejn kien hemm it-tifel. Kif raw il-kewba intlew b'ferħ kbir tas-sew. Meta mbagħad daħlu d-dar u raw li t-tifel ma' Ommu Marija, inxteħtu fl-art iqimuh. Fetħu t-teżori tagħhom u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imbagħad, billi kienu mwissin f'ħolma biex ma jerġgħux imorru għand Erodi, telqu lura lejn arthom minn triq oħra. Il-kelma tal-mulejn.